Tindifa ta' bir fil-bitħa tal-Kunsill Lokali tal-Qrendi spiċċat f'sejba storika li minna spikkaw bombi li jmorru lura t-tieni gwerra dinjija. Fil-fatt kienu żewġ butterfly bombs u oħra anti-aircraft li nstabu propju minn ħaddiema tal-Kooperazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma waqt li l-bir kienet jitnaddaf mill-ħama u l-ilma li kien ilu jinġema għal snin twal. Il-Qrendi kienet milquta mhux ħażin matul it-tieni gwerra dinjija, tant li f'din il-lokalità hemm madwar 17 il-xelter. Madankollu ħadd ma stenna li kienu se jinstabu bombi propju fil-bir ta' dik li kienet wada qassa tal-pulizija. Konna din nistennew li għandu mnejn insibu xi skrataġġ minħabba li hawnhekk kien hawn laqataw l-assa tal-pulizija u fi żmien kienet forsi iktar attiva milli llum, imma ma konniex qegħdin nistennew li se jitilgħu dawn il-bombi dan it-tip ta' butterfly bombs u kellna oħra li kienet anti-aircraft li jisibnihom hawnhekk. Min-naħa tagħna ovvjament bħala Kunsill Lokali malli dawn ittellaw mill-ħaddiema tal-Water Services Corporation tal-Deep Sewer dawn l-ħaddiema li kienu din jgħinuna sabiex innatfu dan il-bir li jinsab hawnhekk fil-bitħa tal-uffiċċju tal-Kunsill Lokali, aħna informajna mill-ewwel il-Bomb Disposal Unit. Anke jekk dawn il-bombi għandhom kważi 70 sena sħaħ, xorta jekk wieħed ma joqgħodx attent jistgħu jkunu ta' periklu għall-pubbliku. Kien għalhekk ukoll fil-post issejħu l-esperti kif spjega s-Sindku tal-Qrendi Michael Xkemri. Iva, wieħed irid jifhem li minkejja li għaddew 70 sena mill-aħħar gwerra, dawn il-bombi għadhom jistgħu jkunu aktiv. Wieħed irid jifhem li dawn hemm isfel kienu ġol ħama u kienu forsi anke ċerta postijiet minnhom issaddu, ma dan xi jrid li meta inti tċaqlaqhom jisplodu. Aħna bħala Kunsill Lokali ħadna l-miżuri meħtieġa, fil-fatt poġġejnihom ġol ilma stennejna waħda li jgħodi biex jiġu. Kienet naħseb deċiżjoni għalija għax dan li ma jiġrix f'100 sena jista' jiġri f'sekonda.